Anthony Kirkop ta' 42 sena miswieqi tressaq il-qorti mixli li bit-traskoraġni kkawża l-mewt ta' Stefani Rapa ta' 30 sena wara li tajjara bil-karozza. Il-vittma li kienet spiżjara Miżurri tilfet ħajjitha fit-19 ta' Ottubru li għadda għal ħabta ta' 8-20 ta' filgħaxija fi triq ix-Xatt fil-Gżira. Dakinhar tal-inċident xhieda fuq il-post qalu li x-xufier tal-vettura sportiva ħabbrejk ta' 20 ta' metri qabel laqat lill-vittma. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anthony Vella, l-Ispettur Jonathan Rensley xiet li minn filmat tas-sigurtà ġie stabbilit li l-vettura tal-akkużat deret tagħmel U-turn u ssuq b'veloċità lejn taslima. L-Ispettur żied jgħid li mad-daqqa it-tfajla direttola madwar solar bil-karozza ġarrab diversi ħsarat tant li nkisser il-windscreen u nfetħu l-airbags. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega kif l-akkużat ta' diversi verżjonijiet ta' x'ġara fl-inċident u li l-ebda waħda minnhom ma taqbel ma' dak li jidher fil-filmati. L-akkużat qal ukoll mal-pulizija li lanqas kien induna li laqat lill-vittma iżda derlu li kien laqat oġġett. L-avukat Joseph Giglio der parti ċivili għal qraba ta' Stefani Rapa filwaqt li l-avukat Joseph Brincat der għall-akkużat.